Aħna grupp ta' lajċi li niltaqgħu fil-Kunvent ta' San Dominku biex ngħinu fil-missjoni Dominikana Maltija. Għalina, meta xi ħadd kien isemmi l-missjoni, dejjem kien jiġina f'moħħna nies foqra li għandhom bżonn il-flus għall-ikel jew ħwejjeġ. Però meta bdejna naħdmu biex niġbru fondi għall-missjoni, skoprejna li l-missjoni ma jfissirx biss il-ġuħ tal-ġisem imma l-ġuħ tar-ruħ. In-nuqqas ta' tarif dwar Kristu u l-imħabba kbira li hu għandu għalina, il-bnedmin u dwar il-promozzjoni umana. Minn dakinhar bdejna naraw il-missjoni b'mod differenti, minn lenti differenti. Ftakarna f'dak il-kliem li qalilna Sidna Ġesu Kristu, jienu il-ħobs tal-ħajja, jekk tieklu minni qatt iktar ma joħodkom il-ġuħ. Għalhekk, illum waqt din l-adorazzjoni, nixtiequ nirringrazzjaw lil Alla li tant iħobbna, li tana lill-Ibnu Ġesu Kristu biex jurina triq tal-verità, tal-ħajja infinita mimlija rispett, imħabba u paċi bejnietna. Fuq il-passi ta' Ġesu, aħna nippruvaw li ta' kuljum nimxu l-ħajja f'missjoni ta' mħabba mal-proxmu tagħna, speċjalment ma' dawk li jdejquna jew jirritawna. Imma dawn l-affarijiet ma tistax tgħixhom hekk mhux bl-imħabba u bl-għajnuna ta' missierna li qiegħed fis-sema. Għalhekk, ejjew flimkien nimmeditaw u nirringrazzjaw lil Alla ta' kemm imħabba jagħtina permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu Sidna u nitolbuh jagħtina kuraġġ nibqgħu naħdmu għalih. Omulej, f'dawn il-momenti ta' adorazzjoni, nixtiequ nitolbuk tħenna għalina u taħfrinna ta' kemm il-darba ma kkoperajniex mal-pjan tiegħek u ta' kemm il-darba nqasnik. Mulej Ġesu, saċerdot etern, qabel ħallejt din l-art, int waqqaft il-Knisja tiegħek biex tkompli twaslinna l-kelma tiegħek u s-sagramenti tiegħek. Ma ħallejtix f'idejn xi orrif ta' żmienek, imma fdajta fid-dejn 12 sajjid dajfa u beżżija. Wieħed ittradik, liħor ċaħdek, liħor iddubita mis-seta tiegħek u l-oħrajn ħarbu. Għażilt ukoll 72 dixxipli oħra, irġiel u nisa, u badthom 2 qablek bħal ħlief qalb lill-pub biex iħejjulek il-poplu. Meta qomt mill-mewt, inta għażilt mara biex tħabbar lid-dixxipli il-qawmin tiegħek. Meta bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u d-dixxipli, huma jelbu l-biża' kollu li kellhom u bdew ixandruk ma' kullimkien. Mulej, int lilna l-koll ħallejtilna l-mandat biex inwassluk sa truf l-art kollha. Imlina mela bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u tħallina qatt naqtaw qalbna li nagħmlu l-ġid, kemm f'pajjiżna u kemm ma' popli oħra. Ejna biex bl-eżempju ta' ħajjitna inkunu tassew qed inxandruk lill-oħrajn biex fina jaraw dejjem lilek. Tina l-kuraġġ biex ma nibżgħux nimxu kontra l-kurrent. Ejna niftakru li bik kollox hu possibbli. Grazzi Mulej tal-li inti dejjem tisma' it-talb f'qajjar tagħna u dejjem lest biex tgħinna. Mulej Ġesu, preżenti qudiemna fl-Ewkaristija, aħna nodurawk u nħobbuk. Inti stess għedtilna, mhux intom għażiltuni, imma jien għażilt lilkom. Inti imlejtna bl-imħabba u l-ħeġġa u battna biex inxandru l-aħbar it-tajba tiegħek lil kulħadd. Fil-parabola tal-bidwi li ħareġ jiżra,
inti kellimtna fuq il-missjoni tagħna. U rejtna li mhix se tkun faċli. Għax il-bidwi xerred ħafna żerrija, imma bħalma dejjem jiġri mhux iż-żerrija kollha tagħmel il-frott. Ftit minnhom ittieklu mill-għasafar, oħrajn nibtu imma malajr nixfu, u oħrajn ġew meqruda qalb il-ħaxix ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar ftit għamlu ħafna frott. Aħna wkoll bħala Dominikani imsejħin biex bħal bidwi inxerdu l-kelma tiegħek u nkunu xhieda denji għall-oħrajn. U biex nobdu din il-missjoni tagħna, aħna naħlu ħafna enerġija. U mhux dejjem ikollna is-suċċess mixtieq. Jaqtalna qalbna l-fatt li hemm nies li jinjoraw kompletament dak li nippritkaw. Oħrajn jaċċettaw għall-kelma, imma malajr jinsewha, bħaż-żgħażagħ li jinqabdu f'kultura pagana li tbedhom minnek. Hemm imbagħad dawk li jippruvaw iħadnuha u jgħixuha tajjeb, imma jispiċċaw biex ikunu nsara tal-isem, medijin bil-festi u tradizzjonijiet, u l-importanti għalihom li jidhru tajbin. Imma l-ferħ tagħna ikun kbir meta nsibu erwieħ qaddisa li niżlu l-eruq tagħhom fil-font tal-Iskrittura, it-tradizzjoni, is-sagramenti u t-talb, għax dawn jagħmlu ħafna frott. Tħallinix mulej Ġesu li bqajt magħna fl-Ewkaristija naqtaw qalbna u nkunu skoraġġuti waqt il-qadi tal-missjoni tagħna. Inti wkoll Ġesu, bħal bidwi tal-parabola mhux dejjem kellek suċċess. Alla volja kellek personalità qawwija li ġibtet tant nies warajk u kliemek kien moti bis-seta u mimli ħlewwa. Aħna nafu li rridu nxerdu ħafna il-kelma tiegħek biex jibqa' l-frott. Aħna ma nxandrux lil nfusna imma lilek u l-kelma tiegħek. U inti qed titlobna biex inxandruha mal-erba' tirjieħ tad-dinja. F'kull pajjiż, fil-bliet il-kbar u fil-villaġġi l-fqar, fl-isbaħ katedrali u fl-iżgħar għarix, u fost nies edukati u dawk emarġinati. Inti tridhom mulej li aħna meta nwasslu l-kelma tiegħek inkunu bħal ħmira li titħallat ma' 3 sigħat qiegħ. U għalhekk tridna nirrispettaw il-kultura u d-diversità ta' kull poplu. B'hekk l-aħbar it-tajba twassal biex il-koll flimkien ngħixu verament bħala familja waħda. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-ġid, ta' min ixandar is-sniem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni. O Marija, om tas-saċerdoti kollha, fakkar lill-missjonarji kollha li inti kont l-ewwel missjonarja. Għallimna ngħidu iva għas-sejħat li għamlilna Ġesu fil-kors ħajjitna. Palma bliva tiegħek ġibt lill-liben talla fiħdanek u bekk baqda tiegħek ma' Ġesu inxterdet il-kelma talla fuq l-art. Marija, kif inti mobbija bil-problemi ta' tqala tiegħek insejt lilek innifsek u xorta mort iżżur l-qariba tiegħek Santa Elisabetta, għamel li aħna wkoll insiru sensittivi għal bżonnijiet ta' kull wieħed minn ħutna fil-komunità tagħna stess u anke barra minn pajjiżna. Għamel li aħna wkoll quddiem din l-Ewkaristija
nitħeġġu bil-fidi sħiħa li kellek f'Ġesu. Fit-tix ta' Kana twettaq l-ewwel miraklu għaliex inti għaraft ħtiġijiet ta' dawk ta' madwarek. Omna Marija, għamel li bl-interċezzjoni tiegħek naħarbu mill-ħakma tax-xitan, mill-apatija tas-soċjetà birda u materjalista, u nitqawwew quddiem kull ossja li nirċievu u li nqasmu. Marija, kif inti mexxejt lil Ġesu fit-triq imħejja għalih mill-missier sa fuq il-Kalvarju, imxi magħna s-saċerdoti u l-lajċi missjonarji tiegħek biex inwettqu d-mirrijiet apostoliċi tagħna u nżommu fidili għal-wedijiet li għamilna fil-vokazzjoni tagħna. Dmuħ ta' Marija, safina mill-iżbalji tagħna, mill-beżat, mill-qtieħ il-qalb, mill-lass, żomna fi ħdanek mal-mulej Ġesu biex narfu nkunu d-dawl għal-fidili li fdanna fidejna il-mulej Ġesu. Iqaf mulej, hija xandar il-kelma tiegħek biex aktar nies iħossu l-imħabba kbira tiegħek lejn il-bniedem batutu fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-mexxejja tad-dinja biex jarfu jużaw il-poter u l-ġid f'dat f'idejhom. Ħalli permezz tiegħu jinaqsu d-batija u l-konsegwenzi kollha li jġib miegħu il-faqar u l-inġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna meħtieġa l-missjonarji Maltin u Għawċin li qegħdin jaqdu l-Knisja tiegħek fl-artijiet tal-missjoni. Kun int il-gwida tagħhom fl-għażliet li jagħmlu favur il-fqir u l-batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej sejjaħ minn fostna aktar żgħażagħ ġenerużi biex iħossu s-sejħa l-ħidma missjonarja u biex permezz tagħhom tittaffa d-batija fost dawn ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, bosta drabi naraw xeni ta' faqar li jbikkuk. Nitolbuk għalek biex aħna nikkontentaw b'dak li għanna u nejxu b'dak li hu neċessarju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, il-bniedem fqir jista' jkun ħdejna u madwarna. Għamel li aħna nkunu minn tal-ewwel li nilqgħu is-sejħa bħala apostli biex ngħinuh mingħajr ebda kundizzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li qed iħadmu l-foqra biex jaqilgħu lejxin tagħhom sabiex ma jabbużawx mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha, iżda juru magħhom ħniena, tjieba u ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-saċerdoti, sorijiet u għal dawk il-lajċi kollha li jinsabu l-bot minn djarhom u l-bot mill-familji tagħhom u li qed jaqdu jgħinu bil-ferħ lil ħutna fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, fil-waqt li nużu ħajr tal-ġit li tajtna, nitolbuk sabiex narfu nużaw tajjeb, ħalli permezz tiegħu naħsbu f'ħaddieħor u ngħinu l dawk li innoċentament qed ibatu xi forma ta' faqar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Benedittu 16 u għal Knisja Mqazza sabiex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu ikomplu jaqdu bil-ferħ lil poplu tiegħek u jkomplu jgħinu lil batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna. Enna ngħixu mit-triq li twassalna l-vera għena biex inkomplu l-missjoni tiegħek fid-dinja tal-lum. Aqadna mal-bnedmin kollha ta' rida tajba biex flimkien inwaslu l-bxarat tajba sal-aktar trufijiet imbeda tad-dinja. Iftaħ qlubna tal-komunitajiet insara biex inwieġbu għas-sejħiet li jagħmlulna n-nies li l-Evanġelu għadhom ma jafuhx. In-nies fil-bżonn, in-nies bil-problemi, in-nies imċaħdin mid-drittijiet tagħhom. Fakkarna biex il-ġid li għandna ma jnessinix il-faqar ta' ħafna oħrajn. Għenna biex ħajjitna tkun xieda vera tal-preżenza reali tiegħek
fid-dinja u biex il-preżenza f'din l-Ewkaristija timlina bit-tama tal-qawmien. Amen. Amen. Amen.